Għadar morra t-slima l-telespettatori kolla ta' Smash Television u naddu għal aktar u aktar motorsport u talim għax kif għamilna f'dawn l-aħħar ħames ġimgħat, illum is-sitt ġimgħa, is-sitt program, il-professur Mario Farrugia hawnhekk ġib l-affarijiet kollha tiegħu bil-lodda kollha tiegħu, bis-sensors kollha tiegħu u bl-ECU ovvjament jispjegħanna kif u x'jagħmel ECU u ovvjament x'inhuma tables fl-ECU, però ovvjament l-iktar li tkellimna fuq is-sensors għax dak. Iktar ħaġa importanti, fuq is-sensors, thank you Mario għal darbohra, u iwa ħan komplu nitkellmu fuq l-ECU u l-mapping. Għadna għaddejjin bis-sensors, fadlilna ftit oħra ma naħseb f'dal programm nagħlq u s-sensors u biex imbagħad immorru għal iktar strateġija ngħidu hekk. Imma tajjeb li nifhmu s-sensors. Tajjeb, jiena qed nara wkoll fejn wasalna hawnhekk oxygen. U l-amda, mimma jkun xiaf, ovvjament, san femmuħ, xinu ma' oksidġu l-amda, u kif għattinna inti, għal-prinċipjant, inti tajt ħafna tips. Biex u għet jiftakar u koll. U għet jitallem u koll. Kultant nejt jena li l-analogġiji, ġivim taġġi pl-eżempju, kultant jekk ikun ħażin, jew jiston aħjar, għax jibqa' qabli jiftaħ kruħ. Eżattament, eżattament. Semmejna babies, semmejna l-paga, fl-analogġiji, semmejna l-irriħ, u x ma semmejniex. Mela, oxygen l-lambda, etna ħafna wires u d-DMI hawnhekk. Dawn huma l-oxygen sensors huma dejjem jiġu jsom f'dan il-configuration, daw ikunu użati allura forsi għaw daqsxejn ukru kun minħabba fek. Imma għaw diversi minnhom huma dejjem l-istess tip, il-kamin huwa dejjem wieħed, fil-fatt tintuża skorfina standard, imma ssib tixxi anke wkoll bħala skorfina, tintuża l-kelma O2 bang. Dan huwa sensor ġifieri mixtri allura għalhekk ġib l-O2 bank miegħu ma dan għadu ġdid għall-argument imma l-kamin ikun l-istess. Għax qed naqla l-kappa qed ninduna li għandu ftit antisis. Meta ħa ngħidu oxygen lambda huma l-istess ħaġa. Huma l-istess sensor. Qisu fl-Amerika l-iktar li jgħidu l-oxygen sensor. Ġifinti jekk xajt isiju li hu għandu tendenza li ġej mill-Amerika jew forsi l-iktar li hu ippromotja tal-Amerika bli il-manwal ħajkun miktub oxygen. U jekk ikun għall-Ewropa bli hemm iktar it-tendenza li jkun qed jissejjaħ l-amda ma jkun qed l-istess ħaġa. Jiena tagħġobni iktar il-kelma oxygen. Għax fil-fattu huwa jimmeġerja jekk hemm x'oxygen jew le. Allura qed tinduna eżattament xi rid. L-isem huwa iktar propizju. Propizju. Issa l-kelma lambda hija jiġifieri r-ratio ta' bejn l-arja u l-fuel li tiġi mill-value tal-oxygen imma mhijiex propja x'qed jimmeġerja. Mhux il-measurement tal-oxygen. Mhux il-measurement tal-oxygen. Das-sensor mela jimmeġerja jekk hemm xi oxygen jew le fl-arja. Issa aħna nafu li anke aħna. L-oxygen kemm importanti. L-oxygen huwa li nejxu bih. Aħna fl-arja jem 21% low 2 jem 21% oxygen u aħna fil-fatt anke aħna bħala nies niffunzjonaw ġifieri nħarqu li kell moħħna għandu bżonn l-oxygen. Meta jekk ġifieri tiqaflek għalek l-oxygen lejn il-moħħ. Eħe, huwa importanti immens. Aħna għandna bżonn l-oxygen. Anke l-magni fil-fatt jużaw l-oxygen. Fil-fatt anke l-values li aħna naraw fuq li kell il-calorific value li tant forsi nisimgħu fuq u jekk inkunu xed ħanixxienu jew le kemm għandna bżonn nieklu jew ma niklux, l-oxygen għaw il-calorific value. Fakkarniex f'dak Mario. Il-calorific value għal fuels jintuża l-istess value. Fil-fatt nagħmlu wkoll l-esperiment li ndeterminaw il-calorific value tal-fuel. Jiġifieri l-fuel għandu ċertu enerġija fih li toħroġ meta jinħaraq. Meta jinħaraq biss. L-oxygen, jiġifieri l-oxygen huwa importanti. Mela fl-arja hemm 21% oxygen. Fl-exhaust tippretendi li ma jkun hemm kważi xejn. Għax ikun inħaraq. Inħaraq diġà lest telaq. Fil-petrol engine li taħdem stoikjometrik jew close ħafna mal-stoikjometrik, fl-exhaust suppost ma jkun hemm xejn oxygen jew ħanejdu hekk traċċa.
fid-diesel hija storja oħra, maħna l-iktar qed nispjegaw s'issa huwa fuq il-petrol għax normalment in-nies jekk jibdew jagħmlu ECU, jagħmluh l-ewwel fuq il-petrol. Normalment ma ħsibx li ħajkun wieħed għadu qed jibdaw allura qed jisma' dal-programm u qed jipprovi jifhem u qed jipprovi jaħdem fuq diesel il-parirtier. U ma tantx hawn ECU fi fatt programm. Eżattament. Għax huwa iktar komplikat ħafna drabi jaħdmu bil-magna bil-pompa l-antika. Bil-pompa l-antika. Iġifieri jekk imorru fuq l-ECU, l-oxygen sensor, da jimmeġer jekk hemmx oxygen jew u jtik velju fil-forma ta' voltage. Issa da fil-fatt għandu wire wieħed. Għaliex huwa importanti li tkun taf x'veljuż hemm fl-oxygen? Huwa importanti għax bih tista' tinduna dik it-table li hiex tajba jew le. Iġifieri fil-fatt ħafna nies. Dik it-table għandha l-values tal-oxygen ukoll fiha. Tkun iġġenerajthom billi ħaristhom mbagħad. Fil-programmi successivi ma ħsibx li l-imis mhux fis-seba' naħseb iktar tard. Nispiċċaw nitkellmu wkoll isek kif ħadd tirfina l-argument. Eventually wara li tkun startjajt ikollok bżonn tirfina t-table. Biex tirfina jkollok bżonn da. Imma biex tistartja żgur mhux ħużax. Għax dan jaħdem biss fil-fatt jekk ikollu temperatura olja. Ġvida kiesaħ ma jaħdimx. Mal-ħarqa biex niftehmu. Meta l-exhaust ikun olja. L-ewwel generation ta' sensor kienu b'wajer wieħed, illum forsi ma tantx għadek issib. Fil-fatt jaqdu ktabli xorta, imma da' wajer wieħed kien ifisser li s-sensor voltage ħireġ f'dan l-unika wajer. U għal darb'oħra bħal ma tkellimna fuq il-coolant sensor ikun with respect mal-body. Alright. Issa titqis li dak kif tara l-body huwa msaddat u kif ikun l-exhaust normali mhux msaddat ukoll. Jiġifieri altru qed titkellem fuq l-ert tal-blokka li forsi hija massiċċa u ma tantx issaddat. U altru l-exhaust pipe li dejjem ikun imsaddat. Jiġifieri dak kellu l-problema speċta li s-signal tiegħu ma jkunx daqshekk tajjeb għax ikollu il-body imsaddat. U allura ma jibda jitlef mill-accuracy. U allura generations iktar moderni ta' auto sensors bdew morru biktar wires. Biktar wires, alright. Nejn? Għalhekk żdiedu l-wires, ġifieri. Tlieta u anke erba. L-iktar komuni huwa ta' berba bħal moda. Alright. Li twettru għażgu l-ertu. Fil-fatt le, fil-kondizzjoni dan huwa signal. Dan huwa l-istil tal-bosch għall-argument tal-kamin huwa komuni. It-tnejn bojot huma ħiter. Ewropew? Li hemm anke l-Amerika l-istess ħaġa ta' ġifieri daw bdejt nużhom meta kont nistudja Oakland u ġifieri l-istess ħaġa kienu. Il-wires, il-bojot huma ħiter, ma tagħmilx differenza li mulim. Fil-fatt dan huwa ġifieri għalkemm huwa fl-exhaust. Fih il-heater, li tinsta ma daqxej speċ ta' stramba, fl-exhaust għandek għafej toqgħod tagħmel heater. Fid-diesel insema li għandna l-heaters? Imma fil-combustion chamber, mhux fl-exhaust. Mhux fl-exhaust. Le, allura stramba li għandek. Dan għandek heater, ġifieri anke jekk qed iżommu bdejh fil-fatt isir li bilkemm. Biex jisħom mill-ewwel biex jibdejh. Biex jisħom mill-ewwel, biex jibdejt il-values mill-ewwel. Eżatt. Ħalli ma joqgħodx jistenna li l-exhaust jisħon, li ECU jkun. Ġa għandu informazzjoni mill-ewwel wara li tistartja. Tajjeb, tajjeb. Irdu niftakru daw l-ECUs, għaw daw il-sensors kifet fil-bidunet, ma ġewx ma'mula għal-performance applications, daw ġew ma'mula kollha u aħna qed nużaw mal-performance u għalli għandna bżonn. Għal-karozzi. Għal-mass production. Mass production. Tal-OEMs. Għamx hekk? Li allura daw kellhom. Ma'mula mill-maker, ovvjament, bil-kollox jaħdem. Biex jgħaddu mill-emission standards. U biex jgħaddu mill-emission standards. Għaxa f'fej differenti. Iridu jgħamluħ il-signal li jiġi effettiv kemm jista' jkun marajr wara l-starting biex l-ECU jibda jaħdem tajjeb u f'magna normali mhux racing. Ikun hemm il-catalytic converter u l-catalytic converter titqgħod tmur ħarira li ċu ħarira lin bi ftit żejra compensation. 1-2% biss, jiġifieri ftit irfinazzjoni li tkun ġejja minn di. Fil-performance aħna ma nkunux qegħdin nħarsu lej dak il-1-2% dawk huma żgħar wisq għalina biex noqogħdu ninkwitaw fuqhom. Imma tużah wara li tistartija biex tikkalibra t-table tiegħek li tkun ġibt skont l-opinjoni tiegħi by calculation. Jiena l-metodu tiegħi li l-ewwel table tkun by calculation. U mbagħad nirfina bl-oxygen sensor. Fl-antik. Forsi kienu kun għaw minn jaf, kienu kun għaw il-color tune, kienu kun jisu spark plug bil-ħġieġa, u toqgħod tara tistanke u koll il-timing wick.
il-kombaxxin. Tażal viċin kemm tista' biex ovvjament imbagħad tirfina. Tirfina b'dan imbagħad wara l-istartja. Iġbi dan huwa sensor l-iktar wieħed komuni li fih erba' wires għandu tnejn heaters li ma tagħmilx differenza mali ma tagħtil power jew le. U l-iswed u l-gris huma kontradittorji kif qed tinti. Il-gris fil-fatt huwa l-ert u s-signal huwa l-iswed u da jagħti voltage bej 0 u 1 volt. Normalment tippretendih li jtik il-point 5 volt jisa l-stoikometrik imma fil-fatt dan huwa berba biss huwa jgħidu lu switching ġifi da fil-fatt qatt ma jkun 0.5 of a volt jew 0.45. Da jispiċċa jtik jew 0 jekk tkun fl-arja bħalma jew bħalissa. Jew inkella jekk tkun rich jagħtik pereżempju 0.6 jew 0.7. Imma fid-daqqa u l-ħin jaqbes u jmur lej in-naħa l-oħra. Mhuwiex kapaċi jgħidlek kemm inti rich jew kemm inti lean, jgħidlek jew nejja jew maħruq. Ma jgħidlekx eżatt kif inti. Il-breakdown proprja tal-ħaġa. Issa jeżistu u dan imma sar veru speċi tal-lum daw żgur taħt il-100 euro m'għadhomx problema biex tużhom. Il-five wire bħal huwa dan, dan huwa mixtri iktar racing application għalhekk bil-harness. Mhux hekk bil-harness u mhux issu tal-fabrika. U għandu kull indication biex nużaw anke fil-laboratorju ġifi biex jiexed u jtina analog voltage ukoll biex jidħol fl-ECU ġifi jgħidlek l-air to fuel ratio miktub. Imma jtina voltage output biex jidħol fl-ECU. Normalment jiena ngħid li l-aħjar inti tħares li d-data ġifi inti tkun qed tara l-value. Imma waqt li qed timmeppja tużah il-value biex iżżid jew tnaqqas il-fuel. Imma fil-realtà mbagħad tibqa' tħares li l-values fil-logs. Dal-five wire mela jedna l-generation bdew b'lewel b'wieħed bit-tnejn, tlieta, erba', ħamsa issa anke b'sitta ma jien ngħidu l-ħamsa ħamsa sar dak li ngħidulu wide band. Ħafna nies jekk titkellem jisu biex inqas. Tab ħamsa qed jaħdmu. U jekk nużaw il-kelma wide band ikun tab ħamsa. In-normali jkun tab erba'. Okej. Tajn neħku l wide band biex jinduna xi xi qed jaħdem. Il-wide band jista' jara range wiesa, allura għalhekk wide. Wide, mhux wide, wide. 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 Ġifieri wiesa. Ġifieri jgħidlek ir-range kollha. U normalment ikun jgħidlek pereżempju minn 10 air to fuel ratio sa pereżempju 16 jew 17 air to fuel ratio u l-istoikjometrik għandu jkun xi 14.5. Jiddependi fuq il-fuel imma bejt ieħor 14.5. Da fil-fatt xortu oxygen sensor, jiġifieri jkun qiegħed jinduna jekk hemm oxygen jew le. Imma dan għax għandu iktar wires u għandu iktar electronics fil-fatt f'dana u ħafna electronics, jisu jaħdem bħal maf sensor. Jinġekti għal-karent ukoll u jaħraq il-fuel li jkun għadu ma nħaraqx. U f'kemm għandu bżonn jitfa' karent biex jaħraq dak il-fuel li ma nħaraqx. Minna jinduna kemm għandu fuel għadu ma nħaraqx. U allura għalhekk jista' jinduna kemm għandu anke. Ġifiri fuel għadu jeżisti fil-exhaust. Ġifiri, kellma waħda racing applications li għandek bżonn ħafna iktar informazzjoni biex iġib il-magna kif suppost, żgur li għandek tmur għal dana. Għandek tmur, jien naħseb illum il-wide band iwa, għandek tużax. Jiena normalment sa ftit snilhom ta' dak kien ikun pereżempju 300 euro, 400 euro, u anke probabbli jekk ħankun jien, li jien nispiċċa ngħidu jekk ħadkun għadek qed tistartja. Dan fil-fatt ma jgħidlek xejn u dirrit irrid nispjega ma ħa nipprova nispjega. Jiena normalment ngħid il-wide band jisek tużax mill-ewwel għax aqqas ħadd speċi ta' jekk tieħu żball ixxarbu bil-petrol jew hekk speċi ta' tħassru għal xejn. Daw ukoll mhuwiex tajbin għall-leaded fuels, jiġifieri jekk ikun xi fuel li fih il-led da jmut malajr ħafna jkollu mizzija biss xogħol pereżempju. Imma ġifieri jien nipprova ma nużaxx ma ta' mal-lura tibda. Nibda bil-wieħed il-four wire jisu jkun iktar. Four wire, alright. Ikun iktar. Warħos? Warħos. Umbat nuża dan għal-mapping. Umbat jekk ikun. Għax dan għattinna mitta għura bħal-issa. Zgur, anke ħafna nqasfetta. Issib tixtriħ. U ma jisom ġeneriċi. Kull ma jkun hemm il-klippa fil-fatt differenti. Alright. Jekk toqgħod taqta' l-wires imma l-wires huma daqsxejn implikattivi għax huma daqsxejn jisom azzarjati. Il-klipp huma. Ħan nitkellem tikka fuq l-auto sensor, meta tkun wieħed ikun qed iwaħħal l-auto sensor, ġieli jkolli nsibu diagrams. Da m'għandikx twaħħlu fl-exhaust niżel l-isfel. L-ewwel netta xi jaftolqtu ma' xi sleeping policeman pereżempju sewwa. Imma t-tieni net l-iktar għax. M'għandniex minnhom dawk. Le.
il-magna tipproduċi l-ilma u CO2, ma tipproduċi biss CO2, kif forse dejjem nisimgħu, imma tipproduċi l-ilma, infatti magna karrozzata tistarti tkun qed qattar l-ilma fl-exhaust sewwa. U l-exhaust għalhekk isaddad ħafna xi wien hemm ħafna. Ġabra fl-ilma, condensation ovvjament. U ma tridx li l-condensation toqodlok hawn. Toqodlok hemm ma. U meta jixel il-heater jibda jsir kitla minn flok u jibda jgħalli l-ilma. Mario, passoltu nfakrek l-ħames minuti. Allura da sensor ma nagħmluhx hekk imma nagħmluh minn tal-inqas il fuq mill-horizont. Okay, 45 degrees. Ma jikkondensa fih. Anke jekk għandek il-qiegħ tal-karozza u sib pożizzjoni oħra fejn tista' tagħmlu hekk, għax żgur ma tiġi tagħmlu. Tipo 45 il fuq. L-aħjar 45 il fuq imma anke vertikal il fuq ma tagħmilx differenza. Tista' tagħmlu dritt il fuq. Tista' tagħmlu dritt. Naħseb l-iktar naħa tkun ċert. Imma jaf ma jkollokx fejn imħabba l-bodi. Jekk għandek fejn. Ħaġa li xtaqt insemmi li wieħed jista' jiċċekk jaħdak jekk xi jaħdem tajjeb fil-fatt billi jagħmel fjamma bi blowlamp. Jekk tkun il-bot mill-fjamma tkun qed tara l-arja u allura għandek taqra żiro. Wara li jkun saħan jekk tidħol fil-fjamma u ma tħallilux arja ddur miegħu imma tagħmlu fil-fjamma, fil-fatt hemmhekk ikun inħaraq kollu l-oksiġen u jiġi riċċ. U tkun qed tivverifika li hu jekk għandek dubju, jekk hux qed jaħdem pereżempju wieħed ħażin jew minn tixċer, jiġifieri fil-fatt tista' tiċċekja. Tista' tiċċekja wkoll bil-fjamma u bil-multimeter biex tara u jiġġenera l-voltage. M'għandikx għalfejn tqabbadlu power supply. U stess joħroġ. U stess joħroġ dak il-voltage. Joħroġ il-voltage. Tajjeb ħafna. Ħa nipprova nagħlaq għax ma tantx għandi xi ngħid iktar fuq il-knock sensor. Il-knock sensor huwa wkoll sensor relativament żgħir bħal da, jitwaħħal mal-blokka jew mal-head, fil-fatt rip il-combustion chamber. Biex jisma il-knock, għalhekk huwa knock sensor. Knock. U fih joħroġ informazzjoni wkoll voltage-wise imma iktar ħafna iktar komplikata biex fil-fatt intuża mill-ECU, kien naħseb l-aħħar sensor li aħna integrajna fl-ECU tagħna. Bil-oxygen sensor titrimja, jiġifieri tagħmel l-irfinazzjoni fuq il-kwantità tal-fuel. Tajjeb. Bin-knock sensor tagħmel irfinazzjoni fuq l-spark timing. All right. Jiġifieri jekk tkun qed tagħmel fuel żejjed jew inqas, l-oxygen sensor ħajjidlek inti riċċ jew lin. In-knock sensor jgħidlek. Importanti għal-ħarq għadha biex niftehmu. Jekk imma kmieni jew tard. Kmieni jew tard. Jekk intix avvanzat jew ritard. Jiġifieri l-avvanz u r-ritard li siegħu ħajjipprova jaġġastjah jekk ħajqod jipprova jaġġastjah. Imma m'għandikx tippretendi tal l-ewwel tejbil jagħmilha fuq da, dawn huma irfinaturi. L-irfinatura hija l-aħħar ħaġa. L-aħħar ħaġa. Jiġifieri hemm in-knock sensor li jagħmel l-irfinatura true li siegħu fuq l-spark timing. Tajjeb. Aħna għalaqna sensors. Għalaqna sensors. Bin-knock sensor illum, all right, u oxygen u lambda. U jekk jekk alla jrid darba oħra nitkellmu fuq l-spark generation, l-injectors u jisu l-outputs. Sissa tkellimna dejjem fuq l-inputs. L-inputs. L-inputs għall-ECU. Issa ħammurru lejn l-outputs, ġifieri l-fuel u l-spark. Mario, professur Mario Farrugia, għal darba oħra ngrazzjak is-sit program hawnhekk mxejna sew fuq l-ECU, ovvjament darba oħra aħna nkomplu nisploraw din id-dinja tal-ECU u kif wieħed m'għandux jaqta' qalbu kif dejjem attenti li jipprova u stess. Thank you, Mario. Thank you.